San Girgor huwa jum li ra l-bidu tiegħu mal-mewt ta' Papa San Girgor. Mijiet ta' snin wara tradizzjonijiet brabta ma' dan il-jum baqgħu ħajjin fostna l-Maltin. Anke fl-isfond ta' dinja li qed tibki l-mewt ta' Papa Franġisku, l-għada ta' ħadd fl-omor ta' 88 sena. Il-ġurnata kienet ukoll ikkaratterizzata biż-żjara tal-Prim Ministru Roberta Bela fost il-mijiet kbar li kienu preżenti għall-attivitajiet organizzati mill-Gvern għal din l-okkażjoni. Fiż-Żejtun dan il-jum ingħata bidu permezz ta' parata bil-bnadar u d-daq fl-isfond ta' diversi bankarelli jesponu l-artiġjanat lokali fosthom il-bizzilla, il-liedna u l-ġbejniet. Hawnhekk tkellimna ma' qatt ta' persuni preżenti buħut minnhom li qalulna li din hi tradizzjoni għalihom li ilhom jożu sa minn età tenera. Tradizzjonali minn meta kont tifla żgħira. U dejjem niġi ħafna. U l-għana nħobba ħafna u l-purċess nħobb kollox jien. Issa ġobni il-bnadar xamlu issa. Ġejna naraw naqra xinna minna propja ma noqgħodx hawnhekk. Naraw il-festa ta' San Girgor. Issa irtirata l-ura u ġibt il-dapotija. Li naraw bil-bandieri. Bħala kunsill noħduha wkoll l-attività għall-anzjani tagħna li jkunu utilajn hemmhekk. Darba li ġejt, qatt ma ġejt. Ifhem hija tradizzjoni Maltija. Aħna naħdmu mal-anzjani ċentru ta' matul il-jum u kull sena nġibuhom. Bekkaw sabiħ, nħobb ħanġin u ġejna ma tal-kunsill ħadna pjaċir ħafna. Ejna tajjeb u sabiħu. Ġejna ma tal-kunsill, nużuna pjaċir, jagħmlu sabiħ ħafna. Fil-waqt li hawn ħafna li bħallum jinżlu għall-ewwel ma f'Marsaxlok dan il-jum ukoll jiġi ċelebrat b'modi differenti, bit-tombla u diversi attivitajiet għall-familja kollha, anke biżwiemel. Sa dan it-tant il-Prim Ministru Roberta Bela żar lin-nies f'Marsaxlok fejn ukoll tkellem ma' dawk preżenti, minn anzjani sa tfal il-koll igawdu l-ġurnata f'temp sabiħ.